Aħsibha darbtejn. Dan kien il-messaġġ ewlieni ta' rikostruzzjoni realistika ta' ħabta bejn 3 karozzi, xena li nħadmet apposta waqt attività ftaqali bħala parti mit-tnedija tal-kampanja nazzjonali dwar is-sigurtà fit-toroq. Din ir-rikostruzzjoni saret biex turi mill-qrib xiġri fl-ewwel minuti wara inċident ta' traffiku. Momenti kruċjali li jsegwu b'intervent immedjat mill-uffiċjali pubbliċi u dawk tas-servizzi tal-emerġenza. Għal-kampanja nħadem filmat qasir ġdid b'direzzjoni ta' Jason Zerafa li diriġa kemm ix-xena u l-film edukattiv. Meta għal-ħarsqat timur xi ħadd is-soba li ħalli wara dik hija wisq kera. Il-bniedem li jkun miet, unfortunately jkun miet, imma n-nies u l-ħbieb u l-familjari kollha li nħalluha warajna dawk qatt ma jfiqu, qatt ma jinsew. Ġifieri għandna naħsbu darbtejn mhux ġast għalina. Ma anke ta' madwarna. Spjega li waqt il-ġbit tal-filmat araf kif ix-xeni tal-atturi kienu riflessjoni reali li jgħaddu minnhom ħafna familji. Għalli l-filmat tal-istorja fih biċċiet grafiċi intenzjonat biss għal adulti biex iqajjem kuxjenza dwar kif deċiżjoni waħda u ħażina tista' tħalli konsegwenzi kbar mhux biss fuq is-sewwieq iżda fuq familji sħaħ. Il-Ministru tat-Trasport Chris Bonet qal li ħafna drabi l-effett veru ta' inċident jinħass biss meta jkun hemm esperjenza personali jew meta x-xena tkun realistika biżżejjed biex tmiss lill-udjenza. Innota li l-kampanja tmur lil hinn mill-messaġġ tradizzjonali dwar ix-xorb għax qal li llum qed jiżdiedu fatturi oħra li jikkontribwixxu għall-inċidenti, fosthom id-drogi u l-użu tal-mobile waqt is-sewqan. Matul il-ġimgħat li ġejjin il-film edukattiv ser ikun qiegħed jintwera f'diversi bliet urħula permezz ta' mobile cinema apposta.